Huwa ta' ferħ kbira lija li f'dan il-lejl qaddis insellem lilkom eżis ħuti Maltin u Għawċin. Dan il-lejl qaddis il-mulej jistedinna nersqu lejh. L-isem tiegħu Ġesu ifisser li Alla jixtieq ħafna isalvana. L-isem ieħor tiegħu Emanuel ifisser li għandu għaġġ li jkun magħna, Alla magħna. Għażilt li dan il-milied il-messaġġ tiegħi waslu mill-katedral tal-Imdina fejn hawn presepju Naplitan mill-isbaħ tal-aqwa kwalità. Il-presepju Naplitan li huwa ġeneru ta' arti partikolari ipoġġi ix-xena tal-milied fl-ambjent tan-Napli ta' 300 sena ilu. Għaliex il-milied hija storja mhux biss ta' 2000 sena ilu, imma hija storja li tiġġedded f'kull kultura, f'kull ambjent. It-tokki tal-Knisja jistidnuna biex aħna u nersqu lejn il-mulej fil-milied ma ninsewx li l-milied mhuwiex biss storja tal-imoddi imma messaġġ attwali għallum. Fil-presepju Naplitan fil-fatt ħafna personaġġi huma mlibsin il-kostumi kontemporanji ta' meta sar il-presepju, f'dan il-każ madwar 300 sena ilu. Imma l-figura importanti ta' Ġesu, Marija u Ġuseppi ifakruna li dan l-avveniment antik għandu messaġġ frisk. Il-mulej jixtieq jinżel fir-realtà tagħna kif inhi u jasal fostna u fil-qalb tagħna bil-ħniena, bil-faraġġ, bil-konsolazzjoni tiegħu. Jekk wieħed jinnota sew, il-ġgaj ta' personaġġi li hemm fil-wiet tal-presepju Naplitan qiegħda medija bix-xogħol tagħha, bid-divertiment tagħha, dak kollu li qiegħda tagħmel. Ftit hemm personaġġi iħarsu lejn il-maxtura ta' Ġesu. Ħafna drabi din il-ħaġa tiġri wkoll fil-kultura tagħna, fil-ħajja tagħna. Il-milied jiġi u jgħaddi imma donnu Ġesu ma jkunx ġie. Jiena nawgura li fil-ħajja tiegħi u tagħkom dan il-milied ikun ifisser li Ġesu jidħol tassew fil-qalb tagħna, bil-faraġġ tiegħu imma anke bil-kelma għażiża tiegħu. Jistedinna biex naħfru lil xulxin, inħobbu iżjed lil xulxin, naraw il-preżenza tiegħu f'ħutna, b'mod speċjali ħutna li għandhom bżonn speċjali tal-imħabba tagħna. Żewġ figuri oħra huma tant importanti li ta' min insemmihom personalment u individwalment. Nibda bil-figura li hemm ta' San Gaetano. San Gaetano kien dak li f'Napli insista ħafna li jkun hemm il-presepji tifkira ta' twelid ta' Ġesu. Għax wara kollox il-milied, mingħajr il-presepju, mingħajr il-bambin, x'ikun? Ikun milied vojt. San Gaetano wkoll kien bniedem ta' qdusija konkreta. Meta wasal Napli u ra l-pjaga tal-użura, ħoloq il-Banko di Napoli li kien jgħin lin-nies joħorġu mill-pjaga tal-użura. Qabel li mar Napli kien Venezja, fejn kien hemm mart jittieħed u ħafna żgħażagħ kienu mitluqa għal-mewt mingħajr ħadd ma jħossibhom u għamel starijiet tapposta delji inkurabili għax dan il-mart li kien jiġi trasmess mod sesswali ma kellux kura għalih. Donnu qegħdin nerġgħu ngħixu f'dawn iż-żminijiet, għandna bżonn qaddisin bħal San Gaetano li 500 sena ilu fl-1517 kellu esperjenza mistika fil-Bażilika ta' Santa Maria Maggiore u l-familja mqazza f'din l-esperjenza mistika stednitu biex hu jilqa' lil Ġesu bħala l-faraġġ il-konsolazzjoni tiegħu. U din hija xewqa li l-mulej jixtieq ukoll iwassal lilna f'dan il-milied. Monsignor Edgar Vella f'dan il-milied introduċa wkoll fil-presepju Naplitan li jislef lill-katedral kull sena il-figura ta' San George Preka. Huwa qaddis qrib tagħna anke fi żmien li kif tafu xerret ħafna devozzjoni lejn il-Verbum Dei, lejn il-purċissjoni bil-bambin u fuq kollox wassal il-kelma ta' Ġesu fil-familji tagħna, fost iż-żgħażagħ tagħna.
Kemm ħaġa sabiħa li aħna mill-qaddisin nirrealizzaw u nifmu li tkun nisrani xi ħaġa konkreta, hija xi ħaġa possibbli. Dan il-milied jistiednek tersaq lejn il-qrar, lejn il-Knisja, lejn it-tqarbin, lejn il-Quddies, kemm tkun ħaġa sabiħa. Li aħna u medijin bil-festivitajiet, bil-parties, bil-vista wieħed lill-ieħor, ikonna wkoll iċ-ċans nifmu li dawn il-festi kollha huwa dwar persuna, dwar il-Mulej Ġesu, u jkollna wkoll nagħtuh ċans biex u jfarraġna u aħna nawgurawlu il-Milied it-tajjeb. Jiena wkoll mill-qalb nawgura lilkom eżies Maltin u Għawċin il-Milied it-tajjeb mimli risq u barka.